Għandha tkun l-awtorità tal-mediċini li tiddeċiedi jekk kontraċezzjoni t'emerġenza bħal morning after pill għandix tiddaħħal f'pajjiżna. Issostni dan position paper maħruġa l-4 filgħaxija minn Kumitat Parlamentari Konġunt magħmul minn 3 kumitati permanenti parlamentari, dak dwar l-affarijiet soċjali, tal-familja u tas-saħħa. Barra minn hekk il-Kumitat Konġunt innota li numru ta' esperti kellhom opinjonijiet konfliġġenti dwar is-suġġett tal-morning after pill, partikolarment dwar jekk dawn jistgħu jikkawżaw abort. Xi ħaġa li deret ċara wkoll waqt diskussjoni fuq is-suġġett waqt One News Breakfast. Min-naħa tagħha Mirjam Xiberras minn Life Network Malta tibqa' tal-fehma li l-MAP hija abortiva. Anka jekk kulħadd u anka jekk għall-aħħar qatt jidħlu, xorta il-fatt ma jinbidilx għaliex il-fatt li fin-1965 l-American College of Gynecologists qabdet u bidlet id-definizzjoni u qalet li l-pregnancy tibda mal-implantation u allura f'daqqa ta' pinna injorat l-ewwel 15-il ġurnata ta' human life, dik mhijiex xi ħaġa li xi ħadd jista' jinjora. Iżda l-avukata Lara Dimitrijevic li kienet waħda minn fost il-mitmara li f'Ġunju li għadda resqu l-protest ġudizzjarju dwar dan il-kontraċettiv, sostniet li l-MAP mhix abortiva. Jena naħseb li dan huwa kapitlu li għandna nagħlquh huwa chapter magħluq hija ċara dana scientist qalu b'mod ċar illi mhijiex abort efficient. Mela ma niqpawx niżgwidaw u nikkwotaw artikli tal-1965 tal-American Federation. Huwa kapitlu magħluq. Il-Kumitat qal li d-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Mediċini għandha twassal għal ħruġ tal-liċenzja biss jekk jirriżulta li l-istess mediċina ma tkunx abortiva skont id-definizzjoni fil-liġi Maltija. Kull fejn hemm dubji serji tenna l-Kumitat Konġunt il-liċenzji għandhom jinħarġu wara studji tekniċi, mediċi, legali u etiċi. U fl-aħħar nett il-Kumitat Konġunt fuq parir tal-Kunsill Mediku qabel li dawn il-mediċini għandhom jingħataw bir-riċetta tat-tabib sakemm ma jiġix deċiż mod ieħor minnu.